Nilqakom għal edizzjoni oħra ta' Mużika Moti Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant, numru 709 llum u se nisimgħu mingħand David Schembri, Banjo, Lucia, Owen u Melchior Sultana, Alias u l-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Imma biex nibdew illum għandna din mingħand Kapitlu Tlettax fl-imkien ma' Liston. Inta mejtni, zammejtni, irdamtni il-bot minn kulħadd. Kon nemmen li tħobni imma sfajtu zaħtu tibqa tiġġieled bi klimek tiftaħ il-weġġat. Jien il-ni l-imxejt tibqax tgħix fil-Passat. Nemmen illi diffiċli timxi il-bot minn tħobb. Tissogra tagħmel pass u l-passat jiġbdek fl-istess post. Bħal donno kiet miexi ġo l-istess ċirku tipprova terġa' tħobb imma dina li mħabba bħal vizzju iktar ma wieħed jabbuża iktar qed jerqu jindifnu toħorġu tifirħu mill-qrati waqt li tfalet jitkisru. Hemmnuni jilli rajt ħafna familji jintilfu għax il-passat isir ir-reliġjon il-ġdida mhux Kristu. Il-mibeda tkisser ir-rispett li tnejn tkunu ksibtu. Ma tkom żewġ persuni falla wieħed bħal dawk l-anġli li rkadew illi borgolju opponew lill-omnipotenti jinnifsu qed intikom dan iċ-ċans biex forsi fl-aħħar tibdew tifhmu m'għandek qatt tiċċajta mal-passat għax tinvokaħ. Mhuwiex ħajġib karezzi ġej biex jeliminak. Għadek ma tafx x'ħsaret tagħmel tibqa' tiftaħ il-weġġat u nwedek illi l-paċi f'qalbek le ma ssiba qatt. Mejtni, zammejtni, irdamtni il-bot minn kulħadd. Kon nemmen li tħobbni imma sfajtu zaħtu tibqa' tiġġieled bi klimek tiftaħ il-weġġat. Jien il-ni l-imxejt tibqax tgħix fil-Passat. L-imħabba hija għaqda b'sagra mhux paroli miktub f'karta. Ħabbejtek minn meta rajtek ħassejt sajjetta tfaqqa. Żammejt lek idejk fit-tajjeb u l-ħażin. Naf li jien nisbalja nemmetti u nibqa' nipprova nsib. Ġo fik hemm dik l-istella li tidwi li nixta nara titbissjam u jintajjat li bismi. Il-passat issa għadda u tar marieħ issa x'inhu l-pass li jmiss. Ser inkomplu l-istess ktieb jew ħatqatta l-paġni biex ma taffaċċax int l-inkwiet. Il-ħajja hija bħal logħba, daqqa tirbaħ daqqa titlef iżda jien fl-imħabba rrid nisvoga. Jien fil-fatt bat il-pinna minnu fih għax miegħek xtaqt nikteb librija u mhux ktieb tlajna montanja bl-imħabba vera waqajna tnej l-isfel. Iżda fejn hemm l-imħabba hemm it-tama dik mhux ser tinbidel. Jiġri x'jiġri inti dejjem f'qalbi bismek imnaqqax nindaram u jiena bekk hemm l-isfel nindifel. Zammejtni, zammejtni, irdamtni il-bot minn kulħadd. Kon nemmen li tħobbni imma sfajtu zaħtu tibqa' tiġġieled bi klimek tiftaħ il-weġġat. Jien il-ni l-imxejt tibqax tgħix fil-Passat. Bħalma jgħidu, ftakar, li ħajtek dejjem tibqa' miexja l-qudiem. Jgħidu x'jgħidu n-nies, jaħsbu x'jaħsbu fuqek. Ftakar li jint minn int u jiġri x'jiġri, viżjoni waħda biss, il-fuq, xejn iktar. L-aħjar parir li qatt nistantikom huwa wieħed u sempliċi, tibqax tgħix fil-Passat. Kif għanalt, għajna l-edizzjoni oħra ta' Mużika Moti Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant, numru 709 minn dawk li huma poddati llum u fil-fatt huwa 9 programm fit-tielet staġun fuq Campus 103.7 fejn niltaqgħu kull nhar ta' ħamis flaxija fis-6 u fil-11. Tajjeb ngħidu li dik is-silta li ftaħna biha mingħand il-Kapitlu Tlettax flimkien ma' Liston jisimha Tibqax tgħix fil-Passat u hija waħda minn diversi siltiet li għandi bħejja għalikom illum fl-ewwel parti fejn jiena nsemakom diski ġodda li ħarġu dan l-aħħar. Fit-tieni parti kollna l-kurzità u l-kurzità tal-lum hija x'inhu Alias. Fit-tielet u l-aħħar parti għandna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Contemporary Colors, New Music by Maltese Composers tal-Malta Philharmonic Orchestra. Imma ħankomplu b'aktar diski li ħarġu dan l-aħħar din minant David Schembri jisimha Għidli int ja mara. Għidli int ja mara, kull ma inti, kull ma kont, kull ma sessi. X'għandi nagħmel għax taħarstek jiena nsir. Mara għalhekk tista' tgħid li trid u għalhekk tgħidu lilek mara nixtieq ngħid li rrid imma ma jtinix.
xed fisse dak li jetli taħt il-frix. Għidli inti għamara x'għandi nifhem meta kull ma t-tini skit. Mara bħalek tista tajt li trid u għalek tajdu li lek mara nixti najt li rrid imma ma jtinix. Marajja dejja għalek ġewajnejja mara isma klimi mara tibqax sejra marajja dejja għalek ġewajnejja mara isma klimi tibqax sejra. Għidli inti għamara x'għandi nifhem meta kull ma t-tini. Għidli inti għamara minant David Schembri. U minn żmien żmien immorru wkoll l-Awstralja u pajjiżi oħra fejn insibu Maltin bbażati hemmhekk jew inkella nies ta' dixxendenza Maltija. Kif hija Banjo u Lucia fil-verità illi Karwana Batle kun huma ġejja mill-familja ta' Karwana ta' Nicole Karwana u huma hija mama kien. Ma insomma, kellna drabi oħra l-okkażjoni nitkellmu dwar Banjo Lucia, illum se nisimgħu s-silta ġdida tagħha, jisimha Cartwheel. I know why it's a big deal. 2nd of July and you get your first cartwheel, and I can see it in how you were speaking. We'd been cheering for you all weekend, and you say that you like it, feeling average joy to be had before fantastic. Easy on the eyes, hard on the psyche.
know it's all gonna be just okay. I know what to do, I know what to say. Cartwheel emmek mela minant Banjo Lucia waqt l-ewwel parti ta' Mużika Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant fejn nisimgħukom diski ġodda illi ħarġu dan l-aħħar. Din li ġejja issa ħarġet fil-fatt dan l-aħħar imma hija remix ta' silta li rekordjaw fl-imkien ftit ta' żminilu Owen u Melchior Sultana. Hija l-Urulu remix ta' A Milder Winter.
bl-Urulu remix ta' A Milder Winter minant Owen u Melchior Sultana naġena f'tmim ta' l-ewwel parti ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant fejn jiena regolarment isemakom diski ġodda illi ħarġu dan l-aħħar qabel ma ngħaddu għat-tieni parti fejn ikollna kurzita. Ħankomplu anke b'dan l-istil ta' mużika elettronika fit-tieni parti, imma qabel naslu hemm fakarkom bħal dejjem li d-dettalji u l-kuntatt huma permezz ta' ToniSant.com. Fit-tieni parti il-kurzità u l-kurzità llum hija din. X'inhu Alias 1?
Silta ARP 13 mek binant Alias 1 u l-mistoqsija setat mill-ġdid bħal ġimgħa li għaddiet kienet faċilment minu jew mini Alias 1. Fil-fatt huwa minu u ngħidulkom l-ewwel li Alias 1 huwa l-isem li rekordja bih Aidan Summers. Is-sena l-oħra ħareġ żewġ EPs u naħseb li kieku ħarġhom bħala album wieħed aktarx li kien jispiċċa fit-tielet parti ta' xi edizzjoni oħra ta' mużika mod ieħor. Imma ħankompli samakom aktar siltiet minn wieħed minn dawn l-EPs illi jismu ARP u li ħareġ f'April illi għadda kważi sena ilu issa diġà. ARP 46 jisimha din minant Alias 1.
Up 46 hemmhekk mela mill-RPP ta' Alias 1 waqt mużika mod ieħor flimkien miegħi Toni Sant. Għattilkom li l-EP ħareġ f'April tas-sena li għaddiet u ħareġ żewġ EPs Alias 1 li ieħor jismu Microvoke jew Microvoke, insomma ma nafx kif tippronunzja. Aktar minn kollox dan ħareġ f'Mejju. U allura kieku ħarġu flimkien dawn kienu naħseb jikkostitwixxu album dak huwa l-argument li provajt nagħmel jien. Insomma, u x'inhu minn ARP se nsemmakom silta oħra. Din hija ARP 914 minant Alias 1.
Whistle ta' ARP 914 mill-RPP ta' Alias 1 għana ġeta f'tmiem ta' tieni parti ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant tal-lum fejn kellna l-kurzita bħalma jkollna kull ġimgħa f'din it-tieni parti il-kurzita llum kienet x'inhu Alias 1. U jekk int li qed tismana bħalissa għandek xi kurzita wkoll tixtieq illi nesplorawha fl-imkien. Għamel kuntatt miegħi dan isir faċilment permezz tal-website personali tiegħi illi sibuha fuq ToniSant.com. Fit-tielet u l-aħħar parti aħna jkollna l-album tal-ġurnata u l-album tal-lum huwa Contemporary Colors New Music by Maltese Composers tal-Orkestra Filharmonika ta' Malta.
Il-kompożizzjoni ta' Veronique Vellemek, Fine Line, tiftaħ it-tielet u l-aħħar parti ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant għallum. Dan l-album li hemm maħuda minnu li kif għattilkom jismu Contemporary Colors, New Music by Maltese Composers, ħareġ fl-20 ta' Novembru ta' 5 snin ilu ta' l-2020, insomma 4 snin u nofs, propjament ikirdu nkunu aktar preċiżi. Għażilt li ninkludih illum għax madwar 3 xhur ilu ħareġ it-tieni volum ta' xogħlijiet ġodda minn kompożituri Maltin eżekwiti mill-Orkestra Nazzjonali u ħassejt li biex xieraq nisimgħu xi siltiet mill-ewwel volum qabel nesploraw is-siltiet li fih l-album il-ġdid. Dak ir-recording ta' l-2020 li nsibu fuq din il-ġabra hawnhekk Contemporary Colors, dan l-album Contemporary Colors jinkludu kompożizzjonijiet ta' Jukar Gravina, Mariella Kassar Cordina, Christopher Muscat, Veronique Vella li għadna kemm smajna minn għandna u anka kompożitori oħra illi għad ħanisimgħu anka minn għandhom illum ukoll. Bħal pereżempju din minn Alex Vella Gregory jisimha Rieħ maħuda minn l-Valletta Symphony Wind.
Ir-raba moviment ta' Wind ta' Alex Vella Gregory hemmhekk mill-valletta Symphony tiegħu li fiha 5 siltiet f'din il-ġabra ta' Contemporary Colors. L-album issibuh faċilment anke permezz ta' Spotify, għamiltilkom il-ħolq għalih permezz tal-website personali tiegħi li sibuha fuq ToniSant.com. Tajem najdu illi għal dan l-album l-Orkestra Filarmonika ta' Malta kienet taħt id-direzzjoni ta' Surbast Sergej Smbabatian u recording sar fis-sala Robert Sammut tal-Furjana kien inħareġ fuq etiketta ta' diski Navona l-istess kif inhu anke l-album il-ġdid li nsemmakom minnu jekk mhux id-darba li jmiss id-darba ta' wara ħalsa naraw, ma probabbilment anke id-darba li jmiss. Ħanisimgħu silta oħra. Uħud mill-ismijiet għandhom ismijiet bil-Malti u anke tradotti hawnhekk fil-ġabra illi hawn hawnhekk f'dan l-album ta' Contemporary Colors. Pereżempju is-silta li jmiss jisimha Sham, bl-Ingliż hija ppreżentata anke bħala Scent, hija il-kompożizzjoni ta' Albert Garcia. Sibuha fl-album Contemporary Colors tal-Malta Philharmonic Orchestra.
bil-kompożizzjoni ta' Albert Garcia, Xam jew Sant bl-Ingliż, għana ġejna f'tmiem ta' edizzjoni oħra ta' Mużika Mod Ieħor fl-imkien miegħi Toni Sant. F'din it-tielet u l-aħħar parti kont insemmakom siltiet mill-album Contemporary Colors, New Music by Maltese Composers tal-Malta Philharmonic Orchestra li ħareġ fl-2020. Darb'oħra jiena nsemmakom siltiet mit-tieni volum illi għadu kemm ħareġ ftit tal-ġimgħatilu lejn tmiem is-sena illi għaddiet. U sakemm nerġgħu niltaqgħu darb'oħra jiena ma fadalli xejn ħlif bħal dejjem minn qalbi nawguralkom is-saħħa. Mużika Mod Ieħor huwa produzzjoni tal-Fondazzjoni M3P.